Għadin iżżurri illum ġejna hawnhekk ħanniltaqgħu ma' Peter għalunna għandu karozza kondizzjoni perfetta. Karozza antika, però mid-dera, kondizzjoni tagħha kważi aħjar minn ta' karozza ġdida. Ngħidlek il-verità għaluni. Ħanaraw nara, wasalna. Dan huwa Peter Camilleri, għandu 27 sena, twielet u jgħix iż-żurri. Huwa storekeeper. Il-karozza ħolma tiegħu Mercedes S-Class Klassika. Il-vettura ta' dil-ġimgħa ħarġet għall-ewwel darba fl-1975. Kienet fost l-aktar modelli popolari għall-Mercedes f'dawk is-snin. Sidin VIP li kellhom dil-karozza jinkludu John Lennon u Kevin Keegan. Rebħet il-London Sydney Rally tal-1977. Din hija l-Mercedes W123. Hawn aħna, Peter. Wow, x'għandna? Mela, hawnhekk għandna Mercedes W123 ta' 1979. 1979, ovvja? Eżatt. Bil-pjanċa Magna? Magna 20 diesel. 20 diesel. Eżatt. Dak iż-żmien din ġiet ftit wara l-Helsin. Ġiet f'Ottobru ta' 1979. Dak iż-żmien kien hawn liġi li ma jistax ikollok iktar minn 20 diesel. Għalhekk dak iż-żmien kienu joħorġu bi 20 minn Malta. Mbagħad ovvjament iktar il-qudiem kienu nġibu minnhom mill-Ingilterra u hekk li kienu b'magna ikbar. Però minn Malta kienu joħorġu. Dak iż-żmien minn Malta iva, 20 diesel mhux iktar. 20 diesel. Eżatt. U għala dil-karozza. Il-123 li kon għalija l-ikona tal-Mercedes, il-123. Għalija hija il-Mercedes propja. Il-Mercedes 123. U minn fejn xtrajta di? Xtrajta miż-żuri stess, minn pajjiż stess. Minn ħariġa wkoll kien miż-żuri wkoll u t-tieni owner wkoll. Ġifieri din il-Mercedes nistgħu ngħidu hija Mercedes żurrija. Żurrija, ħarġet u ġitaw mill-ewwel u baqgħet hawn. Eżatt, bħal sida. Baqgħet hawn, bħal sida. Għandha kulur bellezza rrid ngħid. Il-kulur tagħha kien il-kulur li laqatni. Jiena niftakar nidaqxej ta' tifel, semmur il-mużew. U kont nieqaf inħares lejha. Għax kont nara dak iż-żmien kont nara Mercedes 123. Imma kollha taxis kienu jkunu bojot jew inkella tal-funerali kienu jkunu suwet. Suwet. Allura dal-Mercedes laqat li għajna jagħmel l-ewwel għalfatt li kien marun. Ġifieri kont inkun niżel il-mużew kont nieqaf inħares li ħnejt lalu dal-Mercedes marun. Ġifieri għajnejk dejjem fuq din actually din il-karozza. Eżatt, fuq din partikolari. U kemm il għandek issa? Il għandi 7 snin. Seba' snin. Eżatt. U kellek tagħmel xi xogħol fuq. Xejn. Din il-karozza. Kif qed narawha. Kif ħarġet fil-fabrika mija restawrata qatt. Ġifieri kif inhi, is-sit l-ewwel sit li ħariġa beżalija, it-tieni sit ukoll, u ovvjament is-sit li jmiss. Kont qed tirrakkonta li rari toħroġ. Rari. Jekk toħroġ dejjem ħdejk. Dejjem ħdejja, ġifieri. Qatt fix-xita ovvjament, jew fuq toroq imxarba. Xej. Ġifieri meta noħroġ biha nafżal il-min ħajkun miegħi, ismaħu paċenzja, diħa noqdu maħħallu. Irrakkontajt li xi ħaġa. Meta tiġi biex taħsel il-karozza. Irridu ngħidu ilhom il-tadder. Dejt li nara. Min jafni ġifieri. Ndum 3 ijiem naħsel għall-karozza. Ġifieri 3 ijiem ġol-garax, jien u wej, naħsela bil-mod, sa kull rokna ġifieri naħsela. 3 ijiem. 3 ijiem biex taħsel il-karozza. Eżatt. Karozza li miġ barra kull-jum. Le, fil-verità, nkun qiegħed innaddaf fin-nadif għax dik is-sabiħa. Mhux ikun hemm dik in-naqra li tinġema. Meta tneħħi il-cover tagħha, għax dejjem mottija wkoll ġol garax. Dejjem mottija mwara, mottija l-aqwa li qed hemmhekk. Però 3 ijiem nagħmelhom ġimgħa. Din l-ħaġa jien ngħidlu dal-ġen. Eżatt, huwa li niltaqgħu miegħu f'kull episodju. Inti żagħżugħ għandek familja, però il-ħobi tiegħek, id-delizzju tiegħek hija. Mhux tiġri u tiġġerra bil-karozza u titla' barra minn Malta u fil-garax, id-dura, t-naddafa. Eżatt, jiġu ħafna ħbieb tiegħi hawnhekk fil-garax, ġifieri. Bil-qiegħda tħares lejha. Eżatt, jintafgħu bil-qiegħda hawnhekk ħarsu lejha fil-verità jkunu. Ngħidu xi kelma u hekk u jien qed innaddaf. Kif naħsilha ngħaddiha bil-hair dryer, litteralment isni għandi mara
Taddija bil-hair dryer. Il-hair dryer biex speċjal il-ma hekk ma żommniex il-ma u s-saddat jew hekk. Ngħaddiha bil-hair dryer ma biex tagħmel. Hair dryer. Eżatt. Wow. Wow, I mean qed nilħu livelli ġodda, ġifieri. Ma tantx s-saddaq qatt ma rajt min jagħmel ħaġa ma jien eħel nagħmilha ġifieri. Insomma. Ħaqqa għax hija kondizzjoni perfetta għandek raġun. Il-kulur bellezza vera rari. Rari taraħ dal-kulur illum il-ġurnata. Fuq Mercedes. U kien il-kulur tagħha li laqatni mill-ewwel. Għandek raġun, għax hija pjuttost unika. Kont inkun niżel letteralment daqsxejn ta' tifel, kont inkun nieqaf jekk inħares lejha ngħid lallu dal-maru. Le. Mhux imbagħad kelli nixtri jiena eventwalment. Kellha tkun għalik, my friend. Kellha tkun għalik. Naraw naqra ġewwa jew. Wara mill-ewwel tinduna li hija Mercedes, anki mingħajr l-arma biss. Eżatt. Tinduna l-linji huma Mercedes. In-nikel tagħha. In-nikel tagħha. Il-bumper, dak il-bumper tan-nikel. Bumper tan-nikel interessanti bl-istrippa tar-rubber fuq. Eżatt, il-papoċċi tal-ġant. Eżatt. U dik l-istrippa tar-rubber bħala safety jiġifieri. Bħala safety. Inti fil-veri tagħha dita għandek jiġifieri. Tank tal-gwerra, letteralment, tank tal-gwerra. Tank vera, tank vera. Dik qiegħda bħala safety. Naraw naqra bagol kbir hux? Bagol kbir ħafna enormi. Qiegħed maħsub, ovvjament kien hawn ħafna minnhom taxis. Naħseb joqdu sew il-bagal jeżu post. Ħares ikollok iktar għaliex ngħidlek. Biex qiegħed. Kont tittikri l-ajruplana tiegħek ukoll. Apparti t-taxi. Bħalmettara, bagol. Naħseb jiena qatt mantuża dal-bagol. Jiena fl-opinjoni tiegħi żgur qatt mantuża. Litteralment ġifier bagol l'għandu grief eżempju tal-bagal jew hekk daw l-affarijiet jien narhom eżempju. Le, bidna ġifieri sarda ħirġa mix-showroom. Anke r-rieħa tagħha ħirġa mill-ewwel tal-plastiku hekk it-tapit dak it-tapit tal-Mercedes oriġinali tagħha. L-istickers tal-fabrika. L-stickers tal-fabrika kollox. Dawk għal hija importanti wkoll għaliex. Parti minnha. Eżatt, huma parti minnha u joruk lill-karozza ftit li xejn intużat. Użgur, użgur. Stepni? Ija. Ħala, naħfu t-tapit. U hawnhekk ħassib l-istepni ġdid fjamant. Ġdid fjamant. Dak huwa l-istepni li ħareġ mill-fabrika. Bil-karta miegħu, l-instructions, lug bolts, spare. L-spare għadhom is-silja tiġol plastik. Fil-plastik tagħhom u l-jack. U mbagħad ovvjament ikollok l-għodda taħt biex tista'. Le, da qatt mantuża. Le, mantuża qatt. Tajer ġdid fjamant, jidher. Dak l-istepni mantuża qatt. Jidher. Jiġifieri ħareġ bih ġalbagol u baqa' hemmhekk. Għal 43 years. Tal-ġen, dil-karozza isa da ħirġa mill-xowru mill-lum ossa. Literalment, ġdida fjamanta. Proset. Naraw. Naraw naqra dik il-magna. Eżatt. Ammi. Il-famuża 200D. Dik kollox, u vera famuża baqgħet il-magna. 200D tagħhom. Jiġini li nitħaq. Naflija karozza antika, 43 sena. Però meta tħares lej il-magna isa magna li għadha kif ġiet refurbished completely. Joshi workshop. U għadha kif ġiet mountjata lura hawnhekk fl-engine bay. Però nafu li mhux il-każ. Le mhuwiex. Hija l-magna tagħha kif ħarġet. Qatt ma tmisset. Xejn l-stickers tal-fabrika li joħorġu mill-fabrika. Litteralment xejn. Hija tidher aħjar minn ħafna magni ta' karozzi ġodda dhom ħirġin. U dik hija differenza bejn karozza ġdida u karozza klassika. Li għandek magna built to last. U magna li tista' taħdem fuqha, din litteralment taħdem fuqha easy. Jiġifieri qed tkun taf il-basic ta' magna u hekk. Tista' taħdem easy liberu m'għandekx. La għandek issues, la għandek m'għandek xejn komplikat fiha. Xejn, plain and simple mechanics. Hija inġinerija sabiħa ħafna, Mercedes. Bellezza u inġinerija Ġermaniża. Il-magna nifisha hija statement. Hija sinonima ma' ħafna modelli ta' Mercedes, jiġifieri. U dawn huma magni jiġifieri li
ma jispiċċaw qatt. Le, le, żgur. Tefa bl-arja dej, bil-vacuum? Mela, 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 mela. Le, jekk tieħu ħsieba u inti interested inta qablek. Eżatt, minn dejjem ħad naħsieba. Ħadd tuħsieba sew il-karozza. Però naf Mercedes jiġifieri bħal dej li ma ħadux ħsieba u alla jbierek xorta. Xorta tibqa' dejja, xorta tibqa' dejja. Jeżistu anke b'miljon kilometru, eh? Aħna narawhom fuq ix-shows barra minn Malta. Eżatt, eżatt. Daw huma work horses daw. Jibqgħu għaddejjin, taqlalhom kemm taqlalhom, jibqgħu għaddejjin. Biltu las daw. Jispiċċalek ix-xazi, jispiċċalek il-bodi, jispiċċalek il-ħġieġ u l-apposizzjoni. U tibqa' distar. Jien naf min taxi drivers li kellhom taxi bħal di, illum irtiraw, il-karozza rtirat ukoll magħhom u għadhom jużawha għall-karozza ta' kuljum. Ta' kuljum. Ara kemm għandhom mili da okej. Eżatt, eżatt. Taxi. Qegħdin nitkellmu silinder ħed tal-ħadid. Mhux aluminium? Mhux aluminium. Il-karozza hija karozza li ħasservi. Hija magna mibnija kif suppost. Eżatt. U meta kumpaniji anki kumpaniji tal-lussu bħal Mercedes u oħrajn kienu għadhom jagħtu każ. Eżatt, eżatt. Il-kwalità. Mhux ġust il-kompetizzjoni. Il-kwalità. U l-profitti, eżatt. Sal-inqas ħaġa ġifieri, imma tagħmel il-boneta u ħadid biss nara. Kien żgur, żgur, kienet għandhom dik il-pride. Eżatt. X'qed joħorġu. Eżatt. Illum il-ġurnata mhux li ma jemmemx għad hemm ta' ġifieri, għad hemm dil-pika u. Però ma jservux daqs tal. Ma jservu. Eżempju timing chain, ġieli nisma' jien magni moderni, ġifieri. Marret li timing chain. Di timing chain tagħha il 40 sena. Ej l-40 sena timing chain tagħha, litteralment, jiġifieri. Kull meta niftakar li 43 sena il-karozza f'dil kundizzjoni. Kundizzjoni. Titħaq ġejt. U nieħu gost li dil passjoni ġejja minn żagħżugħ bħalek. Eżatt. Nispruvaw inżommuha FM. Vera, vera. Grazzi għall-owners ta' qabli wkoll. Eh, vera, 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 vera. Però you're doing the right thing. Issa nispera li ta' warajja nimmaġina li. It-tifla? Eżatt, tkompli fuq il-passi ta' missiera. Jalla, la tiġa tħobba ta' dikleta? Diġa ta' diġa. Jalla. Mela, tmorru mkien ftit reklami, niġu lura, mhux sendumu. Peter, fej trabbejt inti? Trabbejt iż-żurrieq. Iżżuri, u meta kont żgħir kien hemm xi karozzi hekk li kont tara fuq it-triq u dejjem kienu jogħġbuk? Il-Mercedes, ovvjament. Mercedes, dejjem Mercedes? Minn dejjem Mercedes. X'kien jgħodtok minn tara Mercedes? L-image tagħhom dik il-karozza eleganti. Barra minn hekk kellin nannu tiegħi li kellu Mercedes ukoll. U konna noħorġu ħafna biha. Ġifieri għandi ħafna memorji fil-Mercedes. Min dejjem kienet tolqotni anke il-kumdità tagħhom. Issek kulnar ta' ħadd kulnar ta' ħadd ġol Mercedes. Laqna bil-Mercedes, jien in-nannu in-nanna, morna marsa xlokk jew morna x'imkien nieklu, basta l-Mercedes qiegħed warajna, eh? Dik. U l-ewwel karozza tiegħek x'kienet? Mercedes 190. Mercedes ukoll. Bil-petrol kien, imma mbagħad kont neħħejtu. Meta kien da? Ġibt il-liċenza ta' 18. Xi ħaġa hekk ta' kelli 18-il sena. U mill-ewwel bil-190. Mill-ewwel bil-190. 190 petrol. Da m'għandek? Tam qisu sentej għandi. Xi ħaġa hekk. U mbagħad? U mbagħad ovvjament mort tal-karozza iktar iżgħar għal kuljum. Sa dattant il-ħaq xrajt il-123. Dak minn dejjem rittu. Però dejjem il-ħolma tiegħi dejjem Mercedes, jiġifieri fejjitlu Mercedes għalija top. Inti x'tagħmel, Peter? Jien naħdem storekeeper. U mbagħad nqgħad tagħha fil-garax. Fil-garax mal-karozza, ma' di l-karozza li ktarux. Dejjem magħha. Il-familja xi tgħid għalħin li tqatta' fil-garax? Familja tappoġġjani ħafna. Għandi t-tifla dilettanta wkoll għalkemm għadha żgħira. Nsib ħafna appoġġ minnhom. Inti għadek żgħir għandek 27 sena. Però toġbok u joġbok il-karozzi klassiċi, mhux l-isportivi moderni bħal ħafna żgħażagħ. Għaliex narhom iktar karozzi jiena l-antiki, ħankun onest.
Min de apparti jekk iġeddu li ħafna memorji wkoll. Veri, l-123 pereżempju, niftakarni kont għadni daqsxejn ta' tifel hekk żgħir, konna morru eżempju dak iż-żmien il-belt, konna morru xi dejti hawnhekk. U sakemm nistennew is-sieħba tiġi hawnhekk, kont nintefa' fuq il-funtan hekk u nara l-123 għaddej it-taksis. Dak iż-żmien konna nara ħafna minnhom bojot u hekk dejjem kienu jaffaxxinawni. Anke l-ħoss tagħhom, il-mod ta' kif jidhru eleganti u hekk. Allura isom iġeddu li wisq memori. Zazax li forsi huma dilettanti ta' karozzi wkoll. Taf, taf ħafna zazax, taf zazax oħrajn. Naf, naf, jeżistu eħe. Naf ħafna zazax li dilettanti ta' karozzi klassiċi. Ovvjament mhux kulħadd Mercedes eżempju għandu ħafna eżempju ta' BMW antiki. Jew awta Ġappuniżi wkoll. Tifhimni? U għandkom fejn tgawduh dad-delizzju tagħkom għaw Malta? Jiddependi ma eħe, jina jekk irrid noħroġ, per eżempju, biex ingawdi l-karozza tiegħi eħe. Insib fej, ovvjament postijiet għall-kwiet. U meta ma tkunx ix-xita hux? Meta ma tkunx ix-xita, jekk jista' jkun mhux ħafna riħ, jekk jista' jkun mhux ħafna xemx laqqas, għax toħod li riħ inkella. Lelek. Karozzi, karozza waħda li forsi hija ħolma tiegħek għandek apparti di li tgħid xi darba nixtieq. Ovvjament. Il-Mercedes S-Class, il-W140 li kien ikona kbira tal-Mercedes. Huwa Mercedes ikbar. Huwa Mercedes ikbar u qed nitkellmu xorta il-W140 qed nitkellmu xorta mhux xi ħaġa moderna. Le, klassiku wkoll. Il-klassiku wkoll S-Class. U għalfej dak? Mindejjem kien joġobni wkoll. Mindejjem kien joġobni. U għażmin tiegħu kellu ħafna extras li ssibhom f'karozzi tal-lum, imma ssibhom fih ukoll. U kienu u ħafna minnhom kienu standard fuq Mercedes fuq S-Class. Fuq S-Class, eżatt. Iktar u iktar. Bil-V12 ukoll. Użgur, użgur. Peter, illum il-ġurnata ħafna jitkellmu fuq l-ambjent u l-bżonn li nibżgħu għall-ambjent u nagħmlu xi ħaġa biex inħarsu l-ambjent. U anki din l-industrija tipprova tadatta bil-karozzi elettriċi, illum il-ġurnata hybrids, ħirġin ħafna modelli ġodda, anki marki ta' lussu bħal Mercedes, BMW, Rolls-Royce, Bentley. Kollha tibdew joħorġu modelli hybrid u inti xi darba tarak. Karozza elettrika ma naqbel magħha xejn. Ġifieri hybrid forsi. Però dik il-ħoss ta' combustion engine tagħmel għalija dik il-vera karozza li inti tisma' l-ħoss tagħha, tarafa mill-ħoss tagħha. Nitkellmu fuq il-123 eżempju għandhom ħoss ta' Mercedes. Le, jiena karozza elettrika personalment ma toġobnix, ma naraħħix karozza. Nippreferi dik il-combustion engine ta' magna normali. Din hija reazzjoni li qed niltaqgħu ħafna meta nkellmu dilettanti li ovvjament ħafna dilettanti jkunu kibru b'dil imħabba dak il-ħoss kif qed tgħid inta l-magna, ir-rieħa tal-karozza, tad-diesel u hekk jiġifieri. Qed insibu ħafna din reazzjoni, hija interessanti ħafna. Kulħadd jara fil-bżonn ta' xi ħaġa simili, però huma personali. Eżatt. Ma tantx jgħadu. Jiena naqbel li neħdu ħsieb l-ambjent u li naqsu l-emissions, però meta inti tara kemm hawn vapuri u ajruplani u inġeni oħra li kapaċi inizzu iktar l-ambjent, naħseb li l-karozzi qas jibdew magħhom fil-verità, ġifieri. Le, ma naqbel magħha xejn tal-karozza elettrika. Ovvjament hija opinjoni ta' kulħadd. Le, mhux hekk kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu. Kemm kbir, kemm hawn dilettanti hawn Malta tal-karozzi, kemm kbira dil-kultura, aħna kull fejn morru qed niltaqgħu ma' nies u niskopru garaxxijiet mimlijin ġojjelli. Aw ħafna, aw ħafna iktar milli taħseb. Mhux vera. Qudiem istess, jiġifieri wkoll għandi minnu dilettant fdi-triq stess, niltaqgħu ħafna dilettanti. U qed nieħu gost għax ħafna minnhom huma żgħażagħ. Illum il-ġurnata wkoll. Forsi li kibru bħalek ma' xi ħadd li kien iħobb il-karozzi wkoll u li kien darrihom minn dak iż-żgħar. Però ħafna żgħażagħ li qed jaqbdu. Jekk tista' tgħaddi messaġġ għal xi ħadd li forsi
għadu zaħir, għadu teen, għadu teenager u għandu għajneħ fuq xi karozza hekk. X'parid? Il-ħolma tiegħek tista' ssir realtà aħdem għalija. Karozzi klassiċi huma sbieħ, fihom preġġu, u apparti jekk ħadd ixtri karozza klassika għandek dak il-benefiċċju li qatt mhu ħataqalek mill-valur, jiġifieri qed tixtri xi ħaġa ta' valur. Apparti jekk qed tixtri xi ħaġa li għandha żmien u għadha ntatta għadha hemmhekk, allura iktar ħadd apprezzaha meta inti tara iż-żmien tagħha ta' kemm ilha li ħarġet mill-fabrika u għadha sal-lum tintuża, naħseb li fija preġġju ta' min tapprezza dak il-preġġju tagħha. Il-Mercedes-Benz W123 hija range ta' karozzi eżekuttivi prodotti bejn Novembru tal-1975 u Jannar tal-1986. Hija l-ekwivalenti tal-E-Class tal-lum, iżda l-isem E-Class ma kienx jeżisti dak iż-żmien. U allura intuża W123 li kien il-kodiċi intern li l-kumpanija assenjat lill-mudell. Dil karozza ċarament irrappreżenta dak l-ethos tradizzjonali tal-Mercedes, integrità fl-inġinerija assoluta. Il-mudell qabeż anke dak ta' qablu il-W114 bħala l-iktar mudell ta' suċċess għall-Mercedes sa dak iż-żmien. Fil-fatt, sakemm intemmet il-produzzjoni biss, kienu mbiegħu iktar minn 2,700,000 W123. Tant kienet popolari dil-karozza li fl-ewwel snin min kien jordna xi mudell ta' W123 kellu jistenna bejn 9 xhur u sena u nofs għad-delivery. Saħan sitra, karozzi għadhom ħerġin bi ftit mili kienu qed jinbiegħu bħala second hand għal 5,000 Deutsche Mark iktar minn dawk ħerġin mill-fabrika. Peress li ħafna nies ma ridux jistennew daqstant biex il-karozza tasal għandhom. Għall-modelli ta' qabilha W123 malajr kisbet reputazzjoni għal kif kienet mibnija u kemm kienet affidabbli. Ħafna kumpaniji ta' taxis malajr bdew jużaw dan il-mudell u ma kinitx rari li kont issib taxis b'xi 300,000 mil fuq l-arloġġ, anke 600, u meta ġew irtirati, ħafna modelli sabu ruhom fl-Afrika fejn kienu u għadhom popolari sal-lum għax ma jinħtiġux xi reġim ta' manteniment esaġerat. F'Malta wkoll il-W123 intużat minn ħafna sidien u kumpaniji tat-taxis u malajr saru frekwenti ħafna fuq it-toroq tagħna. Imma s-suċċess ta' dal-mudell kien imur oltre t-taxis. L-eleganza tad-W123 u l-kwalità wassal biex malajr saret il-preferenza anke ta' ħafna nies famużi. Artisti bħal John Lennon u Bonnie Tyler għażlu dil-karozza. L-istess għamlu footballers famużi bħal Kevin Keegan u Franz Beckenbauer. U fl-Ingilterra anke hemm ir-Reġina kellha waħda. Din kienet karozza li kienet komda biex issuqha wkoll. L-steering preċiż tagħha u l-kumdità tal-kabina kienet immedjatament isserraħ moħħ ix-xufier. Din kienet karozza li kont tafda mill-ewwel moment. U din l-affidabilità u l-handling tal-modell wassal biex il-W123 rebħet il-London to Sydney Rally tal-1977 li komplit kabbar il-mit ta' dil karozza. Il-produzzjoni ta' W123 intemmet f'Jannar tal-1986 meta ħarġu l-aħħar T-Models mill-fabrika. L-iktar modelli popolari tul dawk il-11 sena ta' produzzjoni kienu T-40D. Spido jaħdem, kollox jaħdem. Kollox, kollox. U kollox għadu oriġinali. Kollox tagħha, ma tmexxej. Naqra mużika tal-80 x'min? Il-kaset? Eżatt. Tal-ġen, tal-ġen. Kbira ġewwa, vera, hedi l-karozza. Ħafna spazzjuża. Vera spazzjuża. Il-power steering timmisjaħ jew? Mhux daqshekk jiebesta. Hekk jidher. Le mhux daqshekk għax it kwarti jafna. Eżaġerat. Jiġifieri għalkemm minar power steering, kiti kwartja, ija nkarroti tal-om jinqelbu naqrek. Ejfa, ejfa. Dik hija posta. Dik tejnek fil-kwarta, ejja, żgur, żgur. Għalkemm miex power steering, jiġifieri. Mhm. Smooth ride ħafna. Very smooth. Very smooth. U fid-dawl tax-xemx jidher iktar kif kollox għadu stra. Intatt. U mhux ħadd dawru bejt waħda, steering. Le. Imma biex idej mhux qed bagħti. M'intix żbagħti ma tittejnu eħe. Kif konna ndorrinu fiż-żmienu. Anke kif ikolli power steering, ta' ġifieri l-manda Mazda demju jiena l-istess. Għalkemm power steering xorta biex idejn fizzjatik fuq. Xorta. Anka l-lerner kien jgħajli kif ivvizzjati hekk inti. Għadkun nara l-missieri u n-nannu jisuq u għallura biex idej. U isek kif titallem minn jgħalmek u jisuq isek. Eżat. Jien per eżempju tal-limt id waħda dejjem fuq il-gas. Ekko, jien qed nisuq fil-verità. Iskanta l-ħin kollu.
anka automatic xorta jidi fuq il-għaxir taqtaħ xafri xorta. Ejja, dik vizzjat fuqa. Tiskanta, kif titallem, mu? Kif tidra? I have a question. How is it possible that these vintage cars are more comfortable driving, more smooth than modern cars? Karozzi tal-lum iktar sportivi. Eżatt, eżatt. Mhux bħall-qabel, din mhijiex karozza sportiva. Hija karozza rajdu tal-ussu. Luxury car, eżatt. Luxury car. U allura is-suspension taħ iktar soft, iktar real, iktar taf kif. It's made to drive long. Eżatt. To drive long. Mhux is-suqa iktar fit-tul. U fil-kumdità. U fil-kumdità. U fil-kumdità. Mhux fast. Mhux karozza tal-ġiri. Eżatt, eżatt, eżatt. Is-suspension tagħha mhijiex qiegħda biex inti ġrejt. Edda biex inti you enjoy the drive. Diki. U komda ta' vera. Komda ta' vera. U fil-fatt ġivir Mercedes tal-lum. Jajdu l-jak isma mhuwiex soft daqs tiegħek. Ejja. U kif konna tnejdu ħafna karozzi llum computers u. Eżatt, eżatt. U da. Da. Di fil-verità. La fija airbags, we die like real men fil-verità. Eżatt. Peter, dawra tal-ġen, komda, vera, kwieta, minn ġewwa. Ħafna. Kwieta, la volja tismagħha dik il-ħod. Dik il-ħos tal-Mercedes. Sabi ħawis. Titfaq ejja, najdu. Eżatt, tiġi tgħidli xejn, tkun trida. Suspension hekk. Suspension radba ħafna, rikba vera. Kif konna tnejdu tal-ussu. Eżatt, rikba tal-Mercedes. Eżatt. Kif nafuha maħna. Eżatt. Jalla iżommu ma dik l-istil ta' produzzjoni l-Mercedes, għax isom għal-mument isom kienu qataw ftit. Bħal medna l-ewwel, illum il-karozzi saru iktar sportivi. Qabel kienu iktar ta' lussu. Ta' safety. Illum iktar sports. Eħe, u llum anki minħabba s-suq differenti forsi saru iktar tal-massa, saru iktar mhux ta' sekk. Eżatt. Kif tgħid, kont tara tnejn tlieta fit-tri minnhom. Imma meta tara li anki brands jinnaf bħal Aston Martin ħajħorġu lek hatchback. Eżatt, ma taġobni xejn. Tgħid id-dinja nbidlet. Le. Il-Mercedes qed tipprova żomm il-dik tagħha. Eżatt, il-kobor. Eħe. Eżatt. L-eleganza tagħhom. Eħe, l-istil, id-disin tagħhom dejjem baqa'. Dal-Ġermaniżi huma ftit fit-tieħek. Ix-xibka ta' quddiem eżempju. Eħe, tinduna mill-ewwel li hija Mercedes. Tara Mercedes. Mercedes. Ġewwa kif qed ngħidu perfett, l-upholstery perfett. Komdu. Komdu ħafna. Komdu, eħe. Fih rikba, għandna l-Maltin hekk ngħidu. Is-snin kun irrid. Irridek tbih l-isit ħaneħdu d-dar. Ekko, literalment. Sufan, literalment. Komdi ta' vera. Peter, ħadgost. ħadgost ħafna li tajt miegħek ġbin. Tajt nidi ċans kellek raġun, hija karozza hija tal-ġen. U konna nimmissjaw anki minn qed isegwina d-dar kien jimmissja karozza bħal dik kieku ma tajniex. It's a one-off ta' vera. Xi tgħid? Morru lura l-garax jew? Grazie, my friend. Thank you. Għallejtek, Peter. Grazie ta' kollox. Thank you. Wow. Karozza vera tal-ġen. 43 sena, però l-kundizzjoni tagħha aħjar minn ta' karozza ġdida tista' tgħid. Peter ħad gost nilta' miegħu żagħżugħ 27 sena, però bdil passjoni għal dal-karozzi klassiċi. Ovvjament, l-aqwa li Mercedes. Ġimgħa d-dieħla nerġgħu xi ħaġa differenti, ħanibqgħu ftit fuq il-klassiku, fuq l-antik, però xi ħaġa kompletament differenti. Segwuna.